klassi nara ikaxkru l-premijiet u nħoss il-ħolm jitfarrak f'tant biċċiet. Ġewwa dinja bitri mħawda taf ma nista' nsib imkien u nitlobkom biex tgħinuni għax qed nibsa mill-ġejjien u nirrabja x'in-nies magħhom jgħidu ħasra vera ddnub illi dejjem tikteb kollox bil-maqlub. Kemm jagħtini li niskarta jew inkella naqla l-ġlied ħalli fl-aħħar jagħtu kasi ma nikeċċ waħdi fi-skit. Fl-aħħar sabu ir-raġuni għalfejn jien immur ħażin li għandi kundizzjoni nħawwad li trima xulxin. Qed imbagħti bid-disleksja dan u dak li għandi. Kelma lanqas nispelli ġorra miegħi kullimkien. Issa li tawni l-għajnuna qed niġġieled kull mument għax qed nemmen jien mhux veru f'falliment. U sa fl-aħħar qed niskopri dak li qabel ma rajt qatt li trimux jilagħbu bija mhux tassew ma jħobbni ħadd. Issa qiegħda l-biża nġarrab naf xi darba l-ħajt idur u ma nibqax nikteb kollox bil-maqlub. U ma nibqax nikteb kollox bil-maqlub. Thank you.